marċi, ħanitkellmu fuq il-marċi u ħanabda moment qasir ta' pubbliċità. Ringrazzja minn hawnhekk il-Photo City u kull min jixtieq isegwi l-programm Realtà jista' jagħmel dan billi jidħol fuq Dive Online Library. Nkunu minn għandna ftit ieħor. Tista' tagħmel dan billi tikbidna email fuq realtà@maltanet.net. Refresh your life. Daikin. Price Chopper Supermarkets li jinsabu ġewwa Santa Venera u San Ġiljan joffru varjetà kbira ta' prodotti bi prezzijiet imraħsa biex jilqu l-bwiet ta' kulħadd. Żur dawn l-istabilimenti u tinqeda minn dak kollu li għandek bżonn għax-xirja tiegħek. Staqsi wkoll għall-loyalty card u ma' kull 100 euro li jintnefqu jingħataw 4 fliexken illuminata ta' litru u nofs kif ukoll 6 fliexken ilma ta' 2 litri. Mela, kun żgur li żżur Price Chopper fi Bsajla Street bil-Kirkara u fi triq George Borch Oliver San Ġiljan u ma jiddispjaċikx żgur. Studio Moda is offering an exciting range of quality furniture. Visit us now and ask for our free interior design service and great seasonal offers. Studio Moda, Nashar Road, San Juan. El Panadero fi triq Pitkali Ħattart. Miftuħin bejn is-6 ta' filgħodu u d-9 ta' filgħaxija. Bit-2 sal-ħadd inkluż il-festi. El Panadero, għal ħobs u pasti friski kuljum. Health and Beauty Clinic, MediSpa and School. Call 21437-115. I must be crazy now. Too much, but when I think of you, I long to feel your touch. Who said it's a race? Life lived at such a pace. Think about it. The most ordinary moment has a beauty. Grab life and throw yourself in. Look again with fresh eyes. What do we see? Moments of grace. Prodott internazzjonali mibni Malta. Issa tista' tgawdi minn teknoloġija moderna biex tissalvagwardja u tipproteġi l-assi tiegħek.
minn ħwienet żgħar sal-akbar installazzjonijiet. Serraħ moħħok, uża l-prodotti ta' Dedicated Micros. Nilqaw mana li telespettaturi u għal dawk li għadhom kemm naqdu magħna tajjeb li tkunu tafu li diskussjoni llum hija dwar rapport li publikat il-Kurja dwar il-festi. Konna din nitkellmu dwar is-sorpriża. Don Anton, però straightforward answer, x'inhuma da sorpriżi? I mean, inti għad kulħadd jaf x'inhuma. Jien ma nafx x'inhuma da sorpriżi. Ma kulħadd jaf x'inhuma. Ma x'inhuma? Kulħadd jaf x'inhuma. X'inhuma? Kulħadd jaf x'inhuma. Ma għaliex ma stax tajt? Għax kulħadd jaf x'inhuma. X'fihom da sorpriża ħażin? Kulħadd jaf. Sa x'fihom ħażin ngħidlek. Fuq din is-sorpriżi li kulħadd jaf x'inhuma. Ma nafx. Imma kulħadd jaf x'inhuma. Ma jimrix kulħadd. Imma jidħol mela mur ftit mitħla ta' min jagħmilhom u tkun taf anke l-intenzjonijiet tal-li jsiru ħafna minnhom. Is-sorpriżi huma fl-aħħar nett tvordieli joħorġu xi ħaġa goffa, jiġifieri u l-qis tagħha li hija l-pika u għall-inkejja. U refera xi statwa, jekk qed nifhem sew. Hemm diversi affarijiet. Daqqa jkunu statwi, jiġifieri u fl-aħħar nett minkejja li tkun iltqajt mal-mejda, minkejja li tkun ftemt kollox, f'daqqa waħda toħroġ xi ħaġa hekk. U daw huma affarijiet ta' nkejja anke d-daqs tagħhom juru li huma għall-inkejja, jiġifieri. Dawk huma sorpriżi, kulħadd jaf x'inhuma. Min jagħmilhom u min ikun fil-festi, kulħadd jaf x'inhuma, ħadd ħliefek ma saqsini x'inhuma, kulħadd fehem x'inhuma s-sorpriżi. Jiena ħanejlek jekk jiena ħadd ħliefi ma' kull min intqajt. Nies kollha saqsew x'jiġifieri daw is-sorpriżi. Jiena qiegħed f'xi 7 jew 8 programm fuq dan id-dokument u ħadd ma saqsa x'inhuma s-sorpriżi. Kulħadd għandu d-domandi tiegħu xi saqsew, din naħseb waħda minnhom li għadhom kemm jirrepetuha Godfrey, jirrepetuha Aaron, kulħadd li saqsi fuq għadi sorpriżi. Kont taf x'inhi dwar is-sorpriżi? Femni fl-intervall. Għax jiena kont ninkludi anke li kieku sa żanżan pakka l-banda. Moti huwa sorpriża. Imma ma narax xejn ħażin ta' u ma naqbilx ma' Don Anton. Tista' ma taqbilx ma tafx x'inhuma. Li jkollok sorpriża, li tkun innovattiva, li tkun kreattiva, li turi ċertu inġenwità. L-intenzjoni li. Le, l-intenzjoni f'moħħok qiegħda, skużi ta'. Mhux kollha mosta. Bil-fors li ngħidlek hekk, ikolli ngħidlek hekk bil-fors. Għandna jlek ftit. Billi tieħu l-permess anka biex tħaffer il-ħofra fl-art mingħand l-awtorità ċivili li jagħtuk il-permess li tagħmilha. Pereżempju umbrella, nsemmi umbrella li ma fija xejn devozzjoni popolari bħal żewġ suġġetti li semmejt. Umbrella. Tista' tkun. So tista' tkun. Fejn qed umbrella, umbrella. Billi il-festi tagħna kolleġu fis-sajf toħloq umbrella li hija f'post ħofra fit-triq li turi ċertu majestà u ċertu żbuħija li lesta li kapaċi tagħti kwart ta' folla ikun miġbur hemmhekk u qiegħda toħloq id-del tagħha u l-majesta waqt il-marċ ta' filgħodu. Fiha xi ħaġa ħażina dik, qegħdin ninġurjaw il xi ħadd daqshekk, qegħdin innaqsu l-ġieħ Talla daqshekk. Skont ir-rapport da ma jistax jseħħ. Iva, ekku, u sorpriża nifhem li hija waħda bħal din li għandu f'rasu Don Anton, la mhux qed jgħid. Imma din qiegħda itgerfex it-twemmin reliġjuż li aħna iż-żgħażagħ nesqu lejn il-festa, di qiegħda tnaqqas mill-valuri reali tal-festa, jew qiegħda tsebbaħ il-mumenti sbieħ tal-festa biex aħna nferħu nifirħu. Fiha xi ħaġa ħażina? Ma naqbilx ma' taqbil jien pereżempju ngħid outright. U għamilni aħna anke bħala soċjetà nkun personali hawnhekk, it-taqbil għamilni tifħir biss, ma qabbilniex ma' ħadd ieħor, ma naqbilx miegħu, ma naqbilx mas-CDs. Għandu raġun, imma mbataw soċjetajiet x'għamlu biex ipattu tal-li kienu ħarġu s-CDs. Għaw min għamel rock operas fuq hekk, kemm pattew, għaw min soċjetajiet ħarġu anki ta' CD ta' marċi biex jagħtu l-iżbalji li jagħmlu fil-passat. Qed tifhimni, dan għalhekk għatien fil-bidunet li is-sabiħ, is-serjetà u d-dinjità ta' ċertu soċjetajiet dan rapport mhix qed jagħtihom dak il-mertu. Jien nixtieq insit punt wieħed ukoll. Jiena nixtieq serħan il-moħħ wieħed, forsi stajtiju li Don Anton. Illi l-ewwel nett ma naqbel assolutament mat-ton illi ħadet li jieħu r-rapport li għax aħna nirtiraw. Għax noqogħdu sejri dak nistgħu ma niddiskutu xejn. U dik għattaw nerġa' ngħidha. Jien nixtieq serħan il-moħħ wieħed.
li jekk nagħmlu regoli u hemm fejn nirranġaw ejja nirranġaw, l-awtorità tal-Knisja ma jħarsux li ċuħ. Min jagħmel it-tajjeb ma sawtux. Le, għax mhux ċara fir-rapport, ir-rapport jgħidlek jekk wara 3 snin ma nkunux kuntenti, noħorġu. Jew nwafqu, jew ma naħdux sehem. Twaqqaf fejn u dan ixtieq sarħan il-moħjin, illi min jitkessaħ u wara qbil nerġa' ngħid mhux wara pożizzjoni, għax id-dokument għandu naqaton ta' pożizzjoni. Mhux qed ngħid l-iskop tiegħu ma ton hekk jinħass. Imma illi mbagħad il-Knisja trid tkun ugwali ma' kulħadd, l-istess regoli għal kulħadd, u jekk se jsir xi ħaġa, jsir għal kulħadd. Għax jien pereżempju, ħansemmu tad-diskors. Aħna konxi li hawn postijiet fejn disko jagħmlu l-kapellan fuq it-sontier. Gżejjer Maltin? Gżejjer Maltin mawxi. Le, mhux Malta. Nkun ċar. Le, mhux Malta. Iva, ma konxi minna li jew ma nix konxi minna. Ngħid li kapellan ikun Biex inkunu fer. Mhux Malta, orajt, mhux Malta, so okej, ħanoqgħdu nduru magħha, għawdex issir. Nafu l-issir jew ma nafux l-issir. Għawdex hija dioċesi għalija. Tajjeb, mhux. Ma intkom bejn għawdex u Malta mhux qed tiftehmu intkom. U mbagħad tittabbilili bħala President ta' festa, illi jekk faxal telef ruħ ġew l-festa, ikolli tnejn. Illi ħarsu blikaħ lej xulxin jġildu, ħassarlu l-festa. Taf li mhux vera. Iva. Taf li mhux vera. Imma dokument qed jgħabbi. Le, mhux vera. Jiena jekk tin is-serħan tal-moħħ, illi jimxu ma' kulħadd l-istess wara li niftehmu u li jekk huma tajjeb minu ħażin, tkun inġust. Le, fadil, jiena qed nitolbok assigurazzjoni. Tieni assigurazzjoni. Illi timxu ma' kulħadd l-istess. Naħseb li tkun inġust. Le, mhux inġust. Assigurazzjoni mhux naħseb li tkun inġust. Għaliex nimxu kulħadd. Nimxu ma' kulħadd. Assigurazzjoni kulħadd l-istess u jekk isiru passi kontra minn żbalja, mhux kontra kulħadd. Nimxu ma' kulħadd l-istess. U passi fuq minn l-iżbalja? Fuq dak li nkunu nafu. Fuq passi kontra minn żbalja. Fuq dak Mela m'hemmx problemi għalija. Però niddiskuti kollox. Però niddiskuti kollox. Irid jerfa' saħan. Iva, m'għandix problema. Kulħadd irid jerfa' għaliex għawdex saħan nispjegaħ le mhux knisja waħda. Knisja waħda mad-dinja kollha. Imma dioċesi għalija. Għawdex dioċesi għalija. Le, hija dioċesi għalija mhux bħal pajjiż Malta li inkludu l-Għawdex. Għawdex hija dioċesi għalija u daqshekk fuq Għawdex. Jiġifieri Michael, meta ngħidu nirtiraw għaliex qed jgħidulna timponi u jiena spjegajt li aħna maħniex nimponu. Aħna qed ngħidu għandna ċerti valuri. Nixtiequ nixtiequ li daw ikunu fil-festa. Jekk daw il-valuri ma jkunux fiċ-ċelebrazzjoni tal-festa ta' barra, jiġifieri, għax qed nassumu li ta' ġewwa ikunu għax aħna għandna iktar m'hemm inqas stakeholders ġewwa, aħna nistgħu ma neħdux sehem. Issa meta ngħid nistgħu ma neħdux sehem, mhux xi ħaġa ħafifa. Tweġġani. Iwa, anke lilna tweġġana ħafna, Michael. Anke lilna tweġġana ħafna. U dik mhux xi ħaġa li naslu għaliha hekk f'daqqa waħda, tantu vera li kien hemm bidla di mhux ħaġa ġdida laqqas di qiegħda fil-normi li ħarġu fl-2002 u fl-2004. U fl-2004 ġiet irranġata n-norma li tgħid li mhux bil-fors f'dik is-sena nirtiraw mill-festa għaliex inti mhux dejjem mill-lum għal tkun taf dak kollu li sar fil-komplessità tiegħu. Fodiri tagħtux l-impressjoni u ma nagħtux l-impressjoni li aħna qed ngħidu mal-ewwel xi ħaġa mhux floka aħna nirtiraw. Kif inwerded Mons, illi jekk wara 3 snin. U jekk wara 3 snin. Dak huwa il-Marċ ta' filgħodu. Ta' fuq il-Marċ ta' filgħodu. Jekk wara 3 snin ma l-affarijiet ma jirranġawx, nikkunsidraw nirtiraw. Imma skużi, irtira fejn jekk hemm xi ħaġa ħażina. U nistgħu kulħadd l-istess. Jiem dik l-assigurazzjoni, dik l-assigurazzjoni kuntent. Jekk tkun ġenerali ħafna. Jekk il-Knisja lesta mhux inti għax napprezza l-pożizzjoni ta' kulħadd. Jekk il-Knisja lesta jgħid isma' iva, aħna rridu ċertu affarijiet intaf kont miegħek fi programm ieħor naqbel miegħek. Jiena li l-każini tal-banda, ħanajda jien preżenta każin tal-banda. M'għandhomx jorganizzaw diskos assolutament xejn. Ma jeħruġ in-niċċa. Tajjeb, u qabel ma tidħol u l-pulċissjoni. Min jagħmilhom għalija mhux parti mill-festa dak, id-disko mur paċi fis-sena kollha. Naqbel miegħek. Il-Marċ ta' filgħodu u l-Marċ tal-Briju ma jkunx iktar minn ċertu tul, naqbel miegħek. Li jkun hemm imġiba sura ta' nies, naqbel miegħek u hekk għandna nagħmlu. Aħna noqsu, aħna ħanitkellem għalina bħala President jien. Nonqos kif ma nagħmilx hekk. Imma mbagħad
ejja ma nippruvawx il-kultura tagħna, it-tradizzjoni tagħna inġibuna aħna Mediterrani, braj, aħna Mediterrani, aħna nsar, le mhux qed ngħid, le fader, tgħidix mhux aħna Mediterrani.